Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi Andrew tal-li l-għajt l-istedina tiegħi. Kont wieħed mill-pionieri għal-pjanta tal-kannabis għas-CBD u l-THC. Tgħidilna daqsxejn iktar dwarek. Mela jiena Andrew Aġus, tabib, bdejt bħala tabib tal-familja, ġifieri gradwajt issa ili iktar minn 20 sena, 2001 bdejt naħdem bħala tabib. Għamilt qisu l-ewwel 15-il sena tal-karriera tiegħi. Naħdem l-ewwel bdejt ma' missieri li kienu kol tabib tal-familja, mbagħad meta rtira bqajt jiġifieri fil-practice tiegħu għar-rasi. U l-interess tiegħi bħala tabib tal-familja kien li ngħin pazjenti li kienu qed ibatu b'sintomi fejn il-mediċina tradizzjonali ma kienitx qed tgħinhom biżżejjed, jiġifieri l-iktar każijiet ta' uġigħ kroniku bħal fibromyalgia, bħal chronic fatigue syndrome, Parkinson's, multiple sclerosis. Kien hemm ħafna kundizzjonijiet neuroloġiċi, reumatoloġiċi illi kienu ikollhom ħafna sintomi u ma tantx kellhom relief mill-mediċina li kienu qed jużaw. U fit-2015 ma' anestetista u ma' physiotherapist iddeċidejna li nagħmlu klinika speċjalizzata biex inkunu nistgħu iktar niffukaw fuq daw il-każijiet li kienu diffiċli biex nittrattaw. U fil-fatt semmejnija The Pain Clinic u bdejna nittargetjaw nies illi kellhom sintomi ta' stress, ansjetà, uġigħ kroniku, problemi biex jorqdu u kundizzjonijiet oħra fejn ma tantx kellhom relief mis-sintomi. U waqt li bdejna jisna nesploraw l-options li nistgħu noffru, kien hemm xi pazjenti li ġew u bdew ikellmuni fuq il-medical cannabis li jiena dak iż-żmien ma kont naf kważi xejn fuqha u fil-fatt bdejt naqra fuqha, bdejt nidħol fuq l-internet u nistudja kif taħdem u daw l-affarijiet u sirt naf illi bażikament l-endocannabinoid system li hija s-sistema anatomika li għandna f'ġisimna kienet parti mill-medical curriculum li maħna ma tallimniex fuqha, ġifieri kien hemm qisu xi ħaġa nieqsa fil-knowledge tagħna illi mingħajrha ma stajniex nispjegaw ċertu affarijiet. Fil-fatt jiena meta sirt naf kif taħdem l-endocannabinoid system, bdejt nispjega ċertu sintomi li qabel ma stajtx jisni nispjegahom. Ġifieri anki il-konnessjoni bejn l-istress u l-uġigħ. Nafu llum il-ġurnata li persuni pereżempju b'fibromyalgia meta jkunu under stress jista' jiżdiedilhom l-uġigħ. Dina il-connection fiżjoloġika hija fl-endocannabinoid system li fil-fatt hija sistema li tikkontrolla ħafna funzjonijiet fil-ġisem, fosthom tikkontrolla l-uġigħ, tikkontrolla l-moods, tikkontrolla
l-aptit, l-irqat, l-għadam, ġifiri ħafna funzjonijiet tal-ġisem u taħdem billi tipprova żomm il-ġisem jaħdem fl-aħjar mod possibbli. Ġifiri aħna għandna range ta' pereżempju il-livell ta' zokkor nafu li l-aħjar ikun bej 4 u 8 nagħtu każ. U jekk pereżempju jinnaf xi ħadd bid-diabete jiekol ħafna zokkor, daħaj jitlalu iktar milli suppost. U apparti ovvjament li hemm l-insulina u l-frixa u l-organi li huma responsabbli biex jikkontrollaw it-zokkor. L-endocannabinoid system hija isa sistema li tikkontrolla daw il-hormones u Ma fin-nisa iktar effettiva mill-li qrajt jiena. F'liema sens? Min ikun imbagħad bit-zokkor ikun diabetik fin-nisa tkun taħdem iktar meta jieħdu l-kannabis. Ifhem, il-kannabis u s-CBD jgħinu biex id-diabete tiġi kontrollata aħjar u taħdem b'mod billi isa tipperfezzjonizza dan il-mekkaniżmu li il-ġisem jipproduċi pereżempju l-insulina meta jkollu bżonn u jipproduċi biżżejjed. Jaf ikun hemm xi varjazzjonijiet bejn irġiel u nisa, però as such fuq kulħadd jiġifieri hemm effett pożittiv fuqha, però jiġifieri mhux ġast il-kannabis, jiġifieri anki jekk persuna tagħmel l-eżerċizzju. Nistgħu aħna bl-eżerċizzju nimpruvjaw il-mod kif taħdem l-endocannabinoid system jekk aħna nikkontrollaw l-istress li għandna fil-ħajja ta' kuljum illum il-ġurnata. Kulħadd ikollu xi naqra stress bejn il-familja, bejn ix-xogħol, it-traffic, finanzi, ġifieri l-istress huwa xi ħaġa li dejjem tikber. U nafu li jekk persuna tkun taf tikkontrolla l-istress, forsi billi tagħmel affarijiet bħal meditation, yoga, eżerċizzju fiżiku, ikolla dieta tajba u dawn l-affarijiet, nafu li l-ġisem ħajaħdem aħjar u l-effetti tal-istress inħossuhom inqas. Kannabis f'daw il-każijiet tidħol meta pereżempju għandna bżonn xi ħaġa iktar qawwija, iktar effettiva biex ikollna riżultati iktar malajr. Però jiena il-pazjenti dejjem ngħidilhom li l-irqat, l-eżerċizzju u d-dieta huma il-pedament fejn aħna nkunu nistgħu nibnu fuqu dal-pedament biex wieħed jibda jħossu aħjar u fl-aħħar mill-aħħar jibda jikkontrolla s-sintomi li jkollu għax ħafna drabi l-uġieħ qisu għandek bozza ħamra qed tixallek fuq id-dashboard u qed tgħidlek hemm xi ħaġa ħażina. U aħna mbagħad nesploraw l-istorja ta' dak li jkun u nippruvaw nidentifikaw x'hemm tajjeb u ħażin. Pereżempju l-bieraħ stess. Kelli pazjenta li ġiet dina mara ġifieri għandha fis-60s, 65 jew 66 u ilha snin twal l-uġieħ kroniku, uġieħ f'kubteja, f'dara, fonqa. Sissa meta marret għand it-tobba għalula li għandha l-artrite u għalula li tista' tieħu painkillers u as such daqshekk jiġifieri ma tantx hemm ħafna x'jista' jsir għax l-artrite hija xi ħaġa li mhix eżatt hija normali li persuna ta' ċertu età jkollu l-artrite, ġifieri kulħadd ikollu artrite wara ċertu età, però mhux kulħadd ikun muġuħ. U f'dal każ bdejna nesploraw pereżempju l-irqat. L-irqat tagħha hija kellha ħafna piż żejjed, onqa kien naqra goff u f'każijiet bħal daw nafu li l-sleep apnea hija kundizzjoni komuni ħafna ġifieri pereżempju meta torqod bil-lejl saqsejta li tonħor ħafna u tonħor jajjat ħafna u
jista' jagħti il-każ illi din waqt il-lejl qed ikoll episodji fejn ma jkollix arja dieħla minħabba l-kundizzjoni tal-sleep apnea u dan nuqqas ossiġnu jirriżulta illi filgħodu ħatqum għajjiena, ma torqodx sew u Naħseb ma jitlax sewa l-ossiġnu għal-moħħ ukoll. Eżatt, ma jitlax sew l-ossiġnu u bħala riżultat mbagħad ikollha il-livell tal-uġieħ iktar milli suppost. Għax kont naf li tista' tmut bi sleep apnea. Fimni, diffiċli jassax tmut imma. Bdejt naqra fuqha, qed il-ossja tista' tmut. Ma konx naf xi bdejt naqra kif jista' jkun. Però hija kundizzjoni komuni ħafna. Komuni ħafna, eżatt. Jekk ma tittestjax għalija mhux ħadkun taf li għandek u ħafna nies ikollhom daw il-problemi ta' uġieħ u depression u ansjetà u fjammazzjoni minħabba li jkollhom kundizzjoni bħal di li ma tkunx diagnosed u ma tkunx ittritjati. Fil-fatt kelli pazjenti li kellhom problemi kbar għax kienu għadhom undiagnosed u ġifieri kellhom uġieħ, problemi mentali u hekk. Mbagħad meta jiġu tritjati u jagħtuhom magna biex titfal arja u meta tkun heavy u meta titfal arja u żomm il-pipe tan-nifs miftuħ. U it-tibdila, il-bidla bej qabel u wara hija enormi. Ġifieri daw jibdew jordu sew, mbagħad once li tibda torqod tintefa' l-bozza l-ħamra u dak li jkun jerġa' jibda jħossu iktar normali. Apparti di kellha wkoll pereżempju d-dieta tagħha kienet ma kienx tiekol ikel naturali li kell bħal ħxejjex, frott, id-dieta kienet ibbażata fuq tnaqqir mal-ġurnata li kien ibbażat bażikament l-iktar fuq hops, pakketti, daw jinnaf twisties u daw l-affarijiet, u xarbiet ġifieri bit-sokkor, bħal soft drinks u hekk. Dawk huma l-ar ħaġa u għall-ġisem jekk pereżempju għandna bozza ħamra, inti trid ittieħ il-fuel li għandu bżonn. Ġifieri dawn isek għandek fuel maħmuġ, allura l-magna ma taħdimx kif suppost. Ġdieta hija importanti ħafna u apparti minn hekk ma kienx tagħmel ukoll eżerċizzju fiżiku, ġifieri l-iktar li kienet tagħmel naqra faċendi ta' bil-fors id-dar, u mbagħad ma kienx hemm pereżempju ma kienx talloka ħin fejn kienet forsi tirrilassa u jinnaf tmur mixja ħdej il-baħar jew tagħmel naqra stretching. U fil-fatt meta eżaminajta kienet jibsa ħafna u bilkemm felħet tiċċaqla u dawn l-affarijiet. Ġifieri qabel ma dal-pedament jisu jinbidel u ċertu affarijiet jitranġaw inutli nippruvaw nagħtu fil-fatt dina tawa anke mediċini li jixbħu l-morfina għall-uġieħ li kellha u ma ħadmux daw, ġifieri biex naraw kemm importanti li konna kollox kif suppost qabel ma nagħtu mediċini li jistgħu jgħinu lil dak li jkun. Jiena notajt ħaġa fuq nitkellem, eżempju, meta nieqaf impejjeb nixxin ħafna ġifieri. Kif nerġa' naqbad impejjeb nerġa' ninżel u neqpa' piż wieħed. Fimni, it-tipjib daka jagħmel ċertu tibdil fil-ġisem meta jekk tpejjeb pereżempju anke n-nikotina. Kannabis. U kannabis u il-combination ta' nikotina u kannabis ikollok effett terġa' sinerġistiku u akbar. Meta inti tkun qed tieħu daw il-kimiċi fil-ġisem u l-ġisem għandu bżonnhom għax forsi tkun xi naqra żbilanċat, il-ġisem ħajaħdem aħjar u ħajkollok inqas cravings għal ikel żejjed, però meta inti pereżempju ma tieħux kannabis, jaf ikollok dak l-iżbilanċ ta' dopamin fil-moħħ u fis-sistema nervuża li jerġa' jinżillek il-livell u inti tkun trid ittellaw b'xi mod jew ieħor. U l-ikel huwa xi ħaġa li ħafna nies
jizvugaw fl-ikel u jisek jinnaf tmur għal xi ħaġa ħelwa, xi ħaġa tajba, li ittik jiso esserħek minn dak l-istress li jkollok ukoll u ttik ċertu sodisfazzjon, però nafu li dak is-sodisfazzjon mhuwiex ħajdum ħafna, ġifieri dak il-ħin orrajt ħadħossok naqra ħjar għax tkun kilt, imma mbagħad wara ftit il-livell ta' zokkol jerġa' jinżel u inti jew terġa' tikol, jew inkella terġa' tittaqa' ġifieri bla enerġija u taqa' down u hekk, fimti ġifieri minn daw il-quick fixes li jollulek id-dopamine illum il-ġurnata naraw ħafna, ġifieri social media, gambling, pornografija, ħelu, zokkor, kannabis, kokaina, dawn huma kollha affarijiet li jistgħu jollulek id-dopamine. Mbagħad jekk inti pereżempju jinnaf għandek id-dopamine baxx u tieħu xi ħaġa li tollilek id-dopamine u dik il-xi ħaġa tħossok aħjar biha, hemm it-tendenza li terġa' tmur għaliha. U mbagħad jibda ċ-ċiklu tal-addiction. Bekk isa tibda addiction u dik ir-raġuni għalfejn ċertu nies jiġu addicted u nies oħra ma jiġux addicted għax jekk inti għandek żbilanċ ta' dopamine u ħatmur għal xi ħaġa li tollilek id-dopamine ħatħossok aħjar u terġa' tmur għaliha biex inti tħossok iktar ngħidu iktar lejn normal biex ngħidu hekk. Però jekk xi ħadd ikun just qed jieħu xi ħaġa għax għandu peer pressure u ħajjippruva ġas biex jippruva, jaf ma jarax daqshekk kambjament fil-ġisem, allura jgħid u iva ħadd pjaċir, għaddiet, mhux ħanerġa' mmur għaliha, ġifieri bekk u anki ġifieri nies li għandhom l-uġigħ jista' jkollhom ċertu żbilanċ ukoll fin-nervous system. Allura meta bdejna mbagħad bdejt insir naf iktar fuq is-CBD u fuq il-medical cannabis, bdejna nagħmlu naqra riċerka u fil-fatt dak iż-żmien kien hemm xi CBD oil li seta' jinxtara online u kien hemm anke postijiet Malta li kienu qed ibigħu. U fil-fatt mbagħad kont irrakkomandajt xi CBD oil lil waħda mill-pazjenti tiegħi li kienet ilha ġifieri tbati b'uġigħ kroniku tal-fibromyalgia, OCD, problemi bit-thyroid, problemi b'depression, obeżità u kellha ġifieri ħafna żbilanċi, kont batta referejta għand psikjatra, għand rheumatologist, għand orthopedic, psychotherapist, biex nipprovanejna, kont ġifieri għamilt 10 snin nipprovanejna lil dil-persuna u kienet tieħu mill-inqas b'10 u 15 il-pinnola kuljum għad-depression, għall-irqat, għall-ansjetà, għal di u għall-oħra. U xej isu ma kienet jaħdem u di kienet qatta l-ġurnata. Prattikament kienet stonjata bil-mediċini għax kollha jikkalmawha u ma kienx isa tikkomunika mal-familjari tagħha u kienet tintefa' fuq is-sufan tagħmel forsi s-sodot ta' malajr u mbagħad tintefa' tagħmel ġurnata isa zombi sakemm tgħaddi l-ġurnata. Jiena kont mort is-setqa għax kelli naqra ta' addiction fuq xorb l-iktar u tipo jien kienu tawni pirmli u daw il-pirmli ma bdejx nifunzjona bihom, letteralment kont jisni ġbejna ħa. U kont waqqafthom, ġifieri kont waqqaft kollox minn xejn. U wara, tipo jisom il-pirmli u anke pereżempju m'hemm ħax kokain ħadd jiena ma mmurx għaliha jiena assolutament ma toġobni xejn. Imma jisuwa Malta meta semmi għox daħħal koku għaxek jisu xi ħaġa ma minn maħax fil-verità anke fil-pirmli għeda. Fimni, l-lum saret problema ħafna ikbar minn qabel u ġifieri. Ma naqbix li tiġi regali kif qed jgħidu iż-żomm ammonti. Ifhem, sfortunatament li inti tipprevjeni
l-aċċess għal sustanza mhix ħassolvi l-problema, għax jekk id-demand is-supply tiġi minn x'imkien jew ieħor, issa jekk tiġi b'mod legali u jekk tiġi b'mod illegali, dak li jkun li irrida ħajsib mod kif jaċċessa. U aħjar inti pereżempju dal-aħħar kellna problema kbira b'daw il-prodotti tal-cannabis li propjament mhumiex tal-cannabis huma tal-qanneb, huma hemp derived intoxicating cannabinoids jgħidulhom bħal pereżempju l-HHC, THCP, jgħidulhom THC mix, però fil-verità THC delta 9 tetrahydrocannabinol għandhom less than 0.2%. Huma teknikament legali, però jistgħu jagħmlu iktar ħsara mit-THC għax number one tista' tidħol f'ħanut confectionery jew anki tidħol Bolt Food jew Walt u tixtrihom daw bla problemi ta' xejn, ġifieri prodott legali bir-riċetta, bil-label, jgħidlek THC mix, jgħidlek x'fih b'ħafna daw cannabinoids li biċċa l-bira jkunu sintetiċi daw. Allura ovvjament ma nafux aħna x'effett verament qed jagħmlu fuq il-ġisem, però daqs ġimgħa ilu ġifieri ġiet waħda dina ilha tpejjeb il-kannabis snin twal, ġifieri iktar minn 15-il sena, u spiċċat b'xejn insomma u marret ġo ħanut u xtrat kannabis li kienet differenti minn ta' qabel. Li kienet kannabis legali, tixxi over the counter, però kienet sintetika. U di ġiet ħafna, ġifieri qabada panic attack, qalba bdiet taġġel, bdiet tibża, bdiet tiġi paranoid, mhux spiċċat ġifieri għand il-psikjatra, tal-kalmanti. Daw il-problemi li qed naraw aħna, il-problemi mhux it-THC li hija aċċessibbli bir-riċetta u bil-gwida tat-tabib. Il-problemi huma daw il-cannabinoids li mhumiex regolati kif suppost u kulħadd qed jixxi bla d-doċċ u jpejjeb bla d-doċċ u s-side effects qed narawhom daw, ġifieri u naraw mhux ħażin minnhom, ġifieri il-problem li għandna bżonn regulation, mhux prohibition, għax nafu li l-prohibizzjoni ma naħdmux, fimt, ġifieri xorta minn hawn minn hemm dak li jkun jekk wieħed jista' jimporta l-HHC minn barra, xorta ħad tiġi importata, u mbagħad jekk ma tinbihx mill-ħanut, tinbih mill-black market. Nafu li il-kannabis alla volja teknikament mhux suppost li tbieħħa, ma persuna li għandha 4 pjanti u daw l-4 pjanti ituwa miżerjament 150 gramma kull pjanta. Dana jekk inti taħħal pjanta għax tkun lesta mbagħad x'ħad tagħmel bihom daw jekk inti suppost ikollok biss 50 grams id-dar. Jena li ma ġbitniex, eżempju, l-ammonti li semma li jkun hemm bniedem li jista' jkollu xi 500 pirm l-għandekun u 200 gramma coke. Ma tagħmilx sens. Issa jekk qarejt tiġi legalizzata għaw pajjiżi fejn hemm clinics apposta li jtuhom xi shot coke jew heroin u hekk. Jista' jsir xi ħaġa hekk qarajt naqbel ma ħax tkun qiegħda safeguarded tipo il-persuna li taħodha l-user jkun jaf x'inhu ma tituh mhux ituh imbarazza għax l-iktar li jixu imbarazzaw. Ifhem, aħna l-iktar li rridu niffukaw fuqu huwa l-edukazzjoni fuq harm reduction. Ġifieri jekk tkunx cannabis, jekk tkunx cocaine, jew tkunx xi ħaġa oħra, il-harm reduction huwa importanti għax da jekk persuna trid tuża l-kannabis u tiġi għandi pereżempju għax tuża l-kannabis, jiena nigwida biex tuża bl-iktar mod safe għalija, ġifieri jekk ħatuża kuljum iktar safe li toħodha fil-vaporizer milli tpejjibha.
Imma jekk inti tpejjiba, iktar safe toħodha f'pipa milli toħodha f'joint, għax f'pipa qed tifranka it-tabak u l-karti. Fil-waqt li f'joint għandek il-komplikazzjonijiet kollha. U jekk ħatoħodha f'joint, terġa' tista' tuża carbon filter minflok filter normali biex almenu naqra mill-qatran jiġi bblokjat minn dal-filter. Ġifieri il-harm reduction anki jekk persuna ħatmur party u jinnaf dil tuża xi sustanzi bħal pereżempju xi ecstasy. Mhux ħatajdilha tużaħħix għax ħażina da xorta dak li jkun. Imma tajdilha jekk inti ħatuża pirmla, trid pereżempju tixrob ħafna ilma, ma tieħux alkohol, u timmodera ġifieri jekk waħda ma tieħux iktar u toqgħod attent u dawn l-affarijiet, fimt? Ġifieri l-istess b'kull sustanza ġifieri barra minn Malta għalhekk għamluhom daw il-clinics biex jekk persuna trid tittaqqab jekk ħad tixtri inti l-eroina mit-triq ma tkunx taf għandek x'eroina jekk għandek fentanyl jew għandek xi sustanza sintetika oħra li tista' tikkawżalek overdose. Jekk inti tkun f'xi kantuniera jew f'xi garax ta' xi ħadd u toħodha u ma jkun hemm ħadd, tista' tiġi overdose u tmut. Jekk inti tkun f'klinik. Fihmiċ u hekk. Eżatt. Imma l-iktar ħabba l-overdose għax jekk inti ħatta u di kienet sintetika u kien hemm sustanzi oħra li forsi huma aktar qawwin mill-istennejt, jekk inti għandek overdose qiegħed f'klinik u tista' inti tiġi salvat. Mhux ħatmut, fimt? Għalhekk dak huwa harm reduction. Xorta wieħed jista' u anki ir-regulation tal-kannabis ukoll. Fil-fatt dawn l-associations semmawhom Cannabis Harm Reduction Associations li huma fil-verità li huma outlets fejn il-persuni li qed imexxu dal-outlet qed jagħmlu labels fuq il-kannabis, qed jiggwidawhom forsi nisperaw li ħajkun il-każ biex kemm jista' jkun ma jużawx THC oli għax alla volja llum il-ġurnata kulħadd irid THC l-iktar oli li huwa possibbli 20, 22, 25, 30. Li ifhimni jekk inti għandek problema medika jista' jiġi bżonn forsi dak li jkun THC li jkun naqroli, imma jekk persuna qed tibda tuża l-kannabis, speċjalment ta' età żgħira, u dil-persuna qed tuża ammonti kbar ta' THC, number one ħajkun hemm it-tolleranza u dak it-THC mhux ħajibqa' jaħdem kif ħadem l-ewwel darba. U number two, l-użu ta' THC ta' kuljum u b'dawk il-persentaġġi huwa perikolus, u jiena għalhekk meta qisni sirt naf l-affarijiet kif jaħdmu, dejjem nirrakkomanda lill-pazjenti li jiġu għandi illi id-doża ta' THC tkun ikkontrollata, dejjem nirrakkomanda li wieħed jivvejpja minflok ipejjeb għax anki meta tidħol fil-ġisem tkun iktar slow id-doża ta' THC. U is-CBD jgħin biex dak li jkun jekk THC qed tagħmlu paranoid jew qed tagħmlu high ħafna, is-CBD tgħin biex ittaffi dawn is-side effects tat THC. U fil-fatt l-aħjar bilanċ għal persuni li għandhom bżonn il-kannabis għal użu mediku ikun meta jkollhom doża ta' THC u CBD li tkun jew 1:1 jew ibbilanċata b'xi mod biex dak li jkun iħoss relief tas-sintomi tiegħu. Bħala kif naqbad ngħidlek,
Mirko. Taħseb xkun ħan saqsik maħjar ma nejdu xejja. Għax kon ħanilek tistax jissir legali l-qoddim. Xini? Di tal-klinik tal-koku hekk. Ifimni, jina l-axar li rajt illi l-kok ħajamluha legali l-Svizzera. Ġifri nistgħu nitkellmu fuqha. Ma tantx nafu, ġas rajt artiklu fuq il-gazzetta jew fuq waħda minn daw l-online ġifiri. Ma ħalluha. M'hemm xejn ġifiri, ma kienx hemm xi dettalji partikolari, ma naf żgur li barra ġifiri hemm clinics l-iktar għall-eroina żgur li hemm għax naf li jiġu prevenuti daw l-overdoses u hekk. Ja, nista' nsaqsik fuq il-każ? Jew. Ifhem. Tipo jien kon ħansaqsik sib problema meta. Jiena fil-bidu dejjem kif għatlek, ġifiri xtaqt nirrakkomanda dejjem CBD mat-THC. U CBD meta ġiet legali f'December 2021 stajna imbijawa issa ġifiri kienet open u skont il-gwida li kelli jiena minant il-ministri li kienu involuti li kienu ħajbidlu l-liġi konti gwidat jiena li kull prodott ta' CBD li huwa under 0.2% kien permess u stajna aħna imbijawh u fil-każ tiegħi stajt nirrakkomandah lill-pazjenti. Issa peress li l-medical cannabis ħafna minna hija forma ta' dried flower u tiġi vapjata fil-vaporizer, l-aħjar mod kif wieħed jista' isib l-aħjar bilanċ ta' CBD u THC ikun meta inti għandek l-istess forma ta' prodott, ġifiri f'dal-każ ikun flower, ġifiri fil-fatt dak iż-żmien bdejna nintroduċu CBD flower u bdejt nirrakkomandah lil pazjenti biex jibbilanċaw l-effett ta' THC għax bħala medical cannabis l-iktar THC kien fihom il-prodotti u għad fihom ġifiri THC 20, 22, issa għandna anki 25% li huwa THC għoli ħafna li ċertu nies ma jittollerawx dak il-livell għoli. Allura meta jikkombinawh ma' CBD isibu dak il-bilanċ u l-effett mediċinali ikun kif suppost u s-side effects ikunu mill-inqas. Fil-fatt meta is-CBD jiġi konsmat ma' THC fej jidħolu ġieħ ikun hemm pain relief naqra aħjar. U fej ikun hemm side effects ikunu inqas għax ikun hemm inqas paranoja, inqas ansjetà u dawn l-affarijiet. U bdejna aħna nirrakkomandaw pereżempju CBD to THC 2:1 jew 3:1 jiddependi skont il-każ u mbagħad bil-mod jibdaw itellaw id-doża ta' THC sakemm isibu l-aħjar ratio ta' CBD to THC. U fi frar insomma waqfuni milli imbieħ is-CBD flower għax qaluli li CBD flower mhux legali u fil-fatt minn February 2022 jiena għadni tilaw niżel il-qorti biex minħabba dal-każ fuq CBD flower li kien konfermat li kien under 0.2% THC, però peress li huwa forma ta' flower għaluli li mhuwiex legali. U għadu ġifiri sal-ġurnata tal-lum teknikament is-CBD flower skont kif qaluli mhuwiex legali. Is-CBD flower? U l-oħra rajt ġifiri? Mifhem, bħalissa kif għadna hemm ħafna synthetics,
f'kull forma, ġifieri inkluż forma ta' flower li qed jinbijaw. Però skont kif jiena ġejt informat li daw mhumiex legali alla volja qed jinbijaw. Anyway, m'għandekx tortin? Jiena imxejt kont kif kont igwidat, ma forsi ġejt igwidat ħażin. L-affarijiet ġew kif ġew. Issa hopefully nistortjawha, però hemm bżonn il-liġi tiġi ċċarata u għax jiena għandi pazjenti illi kienu jaċċessaw is-CBD flower dak iż-żmien illi wara li ma kellhomx aċċess għaliha iddeterjoraw, ġifieri kien hemm ħafna minnhom li bdew jiżviluppaw side effects ta' THC, ħafna minnhom bdew ikollhom iktar ansjetà, iktar bdew jiġu intoxicated bit-THC u kelli anke pazjent wieħed illi kien fuq CBD u THC bilanċat li meta neħħejnilu CBD ġi psychotic, ġifieri spiċċa b'kundizzjoni ta' paranoja, fil-fatt kellu anki waqqaf it-THC mbagħad, però sakemm kienet jieħu CBD kien tajjeb. Dawn huma każijiet ġifieri li vera jgħin is-CBD ħabba daw is-side effects. Ħaġa oħra hija li issa li pereżempju jibdew jiftħu l-associations biex ibijaw il-kannabis lil persuni ta' fuq 18-il sena. Mhijiex fair nara jiena li pazjent illi għandu bżonn il-kannabis bħala mediċina għandu joqgħod jistenna l-approval tas-Superintendent tas-Saħħa Pubblika ġili jdumu ġimagħtejn tlieta biex tiġi approvata l-application biex ikun jistgħu jibdew jużaw il-medical cannabis u persuna illi trid tuża b'mod rekreattiv tista' tidħol f'ħanut u tixtriha dak il-ħin. Ma tagħmel sens il-ħaġa. Jiena naħseb li almenu il-kannabis trid tiġi fuq l-istess livell tal-morfina, għax il-morfina jekk pazjent għandu bżonn il-morfina jista' jmur għand it-tabib, it-tabib jagħmillu urgent prescription, imur jixtri l-morfina mant l-ispiżjar dak il-ħin, u mbagħad nibdew napplikaw għall-control card, insomma, u eventwalment jibda joħodha bil-control card, imma jekk għandu bżonn għall-mediċina jista' joħodha dak il-ħin. Il-kannabis mhix l-istess, ġifieri jekk jien għandil xi ħadd b'kanser li għandu ġieħ kbir, qed imut, jew għandu bżonn il-kannabis għal xi raġuni oħra, xorta jrid jistenna ġimagħtejn tliet ġimgħat biex tiġi approvata l-application qabel ma jkun jista' jibdiha. U jekk pazjent ikun ilu juża snin il-medical cannabis u għaddej tajjeb ħafna u da għal xi raġuni jinsa li ħajjiskadilu l-permess u jispiċċa bla permess, irid jerġa' japplika u jrid jieqaf milli jieħu l-mediċina sakemm jiġi approvat il-permess il-ġdid. Li di ma naraħħix fair għal pazjent u għax da jekk għaddej tajjeb, jiena naħseb li t-tabib li qed jiggwidah da u jiffollowjah għandu jkun biżżejjed responsabbli li jgħid pereżempju dal-pazjent jista' jkompli joħodha. Daw il-liġijiet vera strambi. Naħseb għandna bżonn nbidlu ċertu affarijiet. Ħaġa oħra hija wkoll jekk pazjent pereżempju 20-30 sena ilu kien forsi jew miss mal-eroina jew forsi kien għamel żmien jixrob regolari u kien mar id-detox għall-għajnuna u jkunu niżluh fir-reġistru tad-detox meta jiena napplika għal permess għal medical cannabis huma jagħmlu bħal due diligence u jaraw da jekk marx id-detox, etc. Jekk isibu li mar id-detox ilu kemm ilu
ma tiġix approvata l-application għal medical cannabis u jiena għandi pazjenti li għandhom problemi ta' uġieħ serju, uġieħ kbir, anki jiġri għandi jinnaf mara tal-familja li għandha rheumatoid arthritis li hija kundizzjoni fej ikun hemm uġieħ qawwi. Din 30 sena ilu kienet marret id-detox tagħmel kors spiċċat bla medical cannabis u di tittixxija mit-triq il-cannabis li qed tuża biex ittaffel uġieħ. U hemm pazjenti oħrajn li jiġu prescribed mediċini oħrajn li huma fl-istess familja tal-morfina imma ma jiġux prescribed il-medical cannabis jiridi iktar ma tagħmil sens għax dak li jkun inti tittieħ il-mediċina li tkun l-iktar safe. U jekk jiena pereżempju ġieli kelli addiction għall-opiates, l-eroina u għandi uġieħ, it-tramadol li hija mediċina li hija tal-istess familja, xorta hemm dak ir-riskju ta' addiction iktar milli kieku dak il-pazjent ħajjieħu medical cannabis, ġifieri biex nagħmlu riċetta tramadol, ok, detox u mhux detox. Imma biex nagħmlu riċetta għal medical cannabis mhix ok. Ġifieri dak li jkun li jrid l-iktar option li hija safe għalih ma jistax joħodha u jrid jew jieħu il-mediċini li huma aktar qawwin bħal tal-morfina jew inkella jmur jixtri l-kannabis mit-triq. Jiġifieri dawn huma dettalji li issa inna mit-2018 inna 6 snin li għaddiet il-liġi u naħseb wasal żmien fejn namlu naqra fine tuning ta' daw id-dettalji biex min vera għandu bżonna dil-mediċina ikun jista' jaċċessa mingħajr ħafna problemi. Allora daw li jaraw il-liġi sawa jekk għal daw social clubs li jiftħu all-right u għal-tobba hija mhux all-right. Jekk jieħu kompromess daw irridu jibdew bil-riċetta wkoll social clubs ġifieri. Le, social clubs m'hemmx riċetti, tidħol li sekk tidħol tixxi. Jekk pereżempju jirregolaw kollox. Taħseb li tiġi bil-riċetta jew ma jkollhomx bżonn xejn? Le. L-ID card għandek bżonn biss. Ġifieri m'hemmx għalfejn jqogħdu jmorru jagħmlu xejn. Le. Tidħol li sekk tixxi fl-xkun imbit. Tidħol turjom li inti pereżempju għandek 17 f'każ tal-alkohol u tixxi over the counter. Fil-kannabis ħad tkun 18 turjom l-ID card, tagħmel membership mill-istajt nifhem li ħajġri. Jista' jkun pereżempju l-avukat tax-xitan. Jiena mmur nixxi l-kannabis u nbiħħa l-itfal żgħar imbagħad. Tista' imma mbagħad fimni mhux suppost li tagħmel hekk u mhux hekk li qed naħseb mod jien naf ikun hemm pereżempju minn ma jpejjibx u tara ħanibda. Fimni daw I mean probabbilment jistgħu jiġru daw l-affarijiet u ma għalhekk hemm ir-regulation u biex tiġi enforzata l-liġi kif suppost u l-kannabis għalhekk importanti ħafna l-edukazzjoni għax dana għal xejn pereżempju jiġi t-tifel tiegħi għandi u jgħidli għax ċikku Peppu qed ipejjeb joint u jien nixtieq nippruva u ngħidlu le dik ħażina. Iktar ħajmur jippruva, tgħidlu pereżempju il-kannabis hija sostanza li tista' tagħmel dal-effett, jekk tieħu ħafna tista' tiġi paranoid, jekk inti tkun għadek żgħir tista' tagħmellek ċertu ħsara fil-moħħ, tista' tiġi addicted għaliha, tista' tagħmel hekk u hekk. Jekk inti ħatibda tpejjiba regolari, inti kparir jekk għadek żgħir tuża s-CBD magħha biex almenu tipproteġi il-moħħ u ma jkollokx dawk is-side effects ta' THC u dak li jkun għandu l-informazzjoni kollha
u jista' jieħu deċiżjoni bbażata fuq l-informazzjoni li għandu. Nistax tgħidlu inti le toħodix dik ħażina jew tagħmilha illegali, ma xorta fimni il-coke mhux illegali imma kullimkien tinstab. Kullum kien. Jiġifieri prohibition doesn't work. Waqtix praċet ma' modejja kullum kien parties kullum kien. Għalhekk l-edukazzjoni importanti, I mean persuna li ħatibda l-ewwel darba, forsi tittesperimenta, forsi tinnaf tipprova, tajjeb li jkollha l-informazzjoni li għandha bżonn biex tkun tista' tieħu deċiżjoni u jekk hi tieħu deċiżjoni hija bbażata u taf għal xi ġdieħla u dik il-persuna. Hemm ċertu drogi jkunu iktar addictive minn l-oħrajn, pereżempju naħseb l-iktar waħda hija l-crack. Naħseb mhux faċli minn ikun addictive għaliha, mhux faċli jeħles minnha. Hija problematika. Mhux bħal ħaxixa tieqaf minnha, mhux daqs problema. Dwar addiction hemm qisu dawk il-grades, fimt fil-fatt il-kannabis hija inqas addictive mill-kafè. Il-kafè hija iktar addictive mill-kannabis, u mbagħad ovvjament in-nikotina hija waħda mill-iktar addictive, u mbagħad hemm l-eroina u hemm il-coke u il-crack hija l-iktar waħda mill-iktar addictive għax meta persuna tinħejlja sustanza ħatidħol fil-dem iktar fast milli kieku ħadet injection fil-vina. Interessant. Ġifieri il-crack hija iktar addictive milli kieku persuna jinġektja il-kokaina. Għax taħdem 50 sekondi iktar fast, fimt? Għax inti meta tinħejlja daħlet fil-pulmun, mill-pulmun għal ġol qalb u mill-qalb għal moħħ dirett. Fil-waqt li jekk ħatta fil-vina inti l-ewwel titmur fil-qalb, u mbagħad fil-pulmun, u mbagħad fil-qalb, u mbagħad fil-moħħ. Ġifieri għandha isa dawra oħra. Rigward, xtaqt insaqsik rigward hekk hemm possibilità li l-qudiem ikollna psilocybin mushrooms u xi tip ta' mushrooms oħra għal xi uġieħ u affarijiet oħra. Psilocybin u s-psychedelics kollha huma klassi ta' sustanzi fejn qed insibu li għandhom effetti terapeutiċi qawwin ħafna. Fil-fatt kien hemm studji fejn ikkomparaw is-psilocybin tal-magic mushrooms ma' ċertu mediċini tad-depression, jgħidulhom SSRIs, u sabu li prattikament l-effett ta' psilocybin huwa close ħafna jekk mhux aħjar mill daw il-mediċini u bħala side effect profile huwa inqas. Barra minn Malta, l-Amerika hemm diġà xi states fejn ġiet decriminalized u anki qed tintuża għal użu mediku, ġifieri f'każijiet ta' depression u f'każijiet ta' uġieħ ukoll. Sissa Malta għada illegali u ovvjament persuna li timporta minn barra jew jekk tinqabad tuża, I mean tista' tiġi akkużata li qed tuża sustanza illegali, però l-effett mediċinali hemmhekk hija, tiġifieri kemm fuġieħ u kemm anki f'kundizzjonijiet ta' saħħa mentali, problemi bis-saħħa mentali, is-psychedelics sabu li għandhom effett tajjeb ħafna. Fil-fatt l-Amerika l-iktar psychedelic li tintuża fi clinics hija l-ketamin. Ketamin hija mediċina li tintuża fl-anestezija, tintuża bħala painkiller, bħala anesthetic, u hija sustanza li mediċina li tista' tintuża għal affarijiet oħra wkoll. U barra hemm clinics fejn jagħtu courses ta' dil-ketamina biex jitritjaw kundizzjonijiet bħal PTSD, depression li ma tkunx improvjat b'mediċini konvenzjonali, ansjetà, trauma u daw l-affarijiet. Imma mis-side effects tagħha wkoll.
Ketami. Mifhem. Għax hawn min jiġi addictive għalija. Mifhimni kollox jista' jkollok is-side effects tiegħu, imma jekk din tintuża kif tkun prescribed, ġifieri mingħand it-tabib jew il-psikjatra, is-side effect profile huwa ftit li xejn, ġifieri kull mediċina jista' jkollha side effects, anke l-kannabis. Jena naqbel l-eżempju li jiġu legalizzati il-mushrooms, microdosing mhux ħajamel ħsara, għax jien naf skullitejn, ġifieri. Il-verità li għadna m'għandniex biżżejjed forsi studji, clinical trials, fejn nistgħu ngħidu biċ-ċert illi din tista' tintuża għal dik jew għall-oħra. Għadna qed nesploraw, għadna qed niskopru, però sissa jidher li għandha potenzjal kbir. Fil-fatt jiena nemmen illi psychedelics bħala klassi ta' mediċini ħajkollhom ħafna iktar effett pożittiv fuq il-moħħ minn mediċini konvenzjonali li kellna qabel biex nitritjaw kundizzjonijiet ta' problemi b'saħħa mentali. Fil-fatt jiena naf każijiet illi kienu qed ibatu ħafna sintomi ta' ansjetà, sintomi ta' phobias u affarijiet hekk, li ppruvaw ħafna mediċini kemm Malta u kemm barra, u mbagħad marru klinika speċjalizzata, ħadu 2 dożi ta' dil-ketamina u ġew infejqa. Daw kompletament cured. U dil-persuna m'għadix tieħu mediċini u issa qed tgħix ħajja normali. Nsibu mushrooms legali li għandhom benefiċċji jew. Iva, mbagħad hemm il-medicinal mushrooms li mhux as such magic għax m'għandhomx effett psychedelic, però hemm il-turkey tail li semmejt, hemm ir-reishi, lion's mane, u hemm xi mushrooms oħrajn li il-mushrooms kollha għandhom effett qisu pożittiv ħanajtek fuq is-saħħa għax jgħinu l-endocannabinoid system ukoll biex il-ġisem jaħdem iktar b'mod ibbilanċat u bħala supplements naf ġifieri pazjenti li joħduhom u jħossuhom tajjeb bihom. Jekk pereżempju jekk impejjeb u nuħu lion's mane tinżil l-pressjoni allura. Nażel waħda minnu. Tifhem, b'daw is-supplements jista' jkun hemm interactions bejniethom u ġifieri mhux għax supplement mela tista' tieħu kemm trid jew tajba l kulħadd. Dana anki tajjeb jista' ma jaqbilx ma dak li jkun. Żejjed tkun nieqes. Eżatt. Ma tajjeb li nkunu nafu li jeżistu daw. U jekk persuna forsi naf għandha xi sintomi li mhux daqshekk gravi li titmur għand il-psikjatra jew għand it-tabib, tajjeb li forsi jibdew b'ċertu supplements naturali li jistgħu jgħinu, però dejjem jiena kif għad fil-bidu inħoss li l-pedament huwa number 1 l-irqad bej 7 u 9 sigħat irqad u dak li jkun irid jorqod bej wieħed u ieħor dejjem fl-istess ħin biex il-ġisem, il-melatonin u l-cortisol dejjem jaħdmu f'dik is-circadian rhythm ngħidula li meta jasal il-lejl jabdek in-nas torqod il-lejl kollu, filgħodu tara d-dawl u tistembaħ u tqum. U dik jekk tagħmilha kuljum u regolari ħajkollok inti effett benefiċjali għas-saħħa fiżika u s-saħħa mentali. Fil-fatt jiena għandi ċurkett li għandu ħafna sensors, ċekkja t-temperatura, ċekkja l-heart rate variability, ċekkjalek il-livelli tal-irqat, kemm torqod deep sleep, REM sleep u daw l-affarijiet, u kull filgħodu jtini readiness score ta' kemm jiena irqat sow u kemm jiena lest tal-ġurnata. U din tkun ibbażata fuq l-exercise li nkun għamilt il-ġurnata ta' qabel, fuq kemm inkun irqat fil-ħin li suppost u kemm inkun irqat sow mal-lejl. Fil-fatt,
I mean, jekk jiena nqum readiness score over 80, inħossni aħjar, għax inkun naf li inkun irqad sow. L-iktar ħaġa li taffettwa, believe it or not, jekk per eżempju jinnaf konna forsi xi parti u jinnaf ikun hemm xi tazzambit jew hekk, dik vera taffettwa b'mod negattiv l-irqad. Jekk per eżempju tixrob anki 1 to 2 units ta' alkohol, jew jekk tiekol ikla li tkun żejtnija bħal xi pizza jew hekk, u mbagħad tidħol torqod wara satej, dika il-quality of sleep tinżel ir-readiness score fis-60s biha. Max vera li meta tieħu l-alkohol torqod mill-ewwel, imma mbagħad wara li torqod il-heart rate titla' u ma torqodx sew. Fil-fatt l-għada tqum mhux hangover għax tazzambit jew tnejn, imma tqum isek ma tkunx irqad kif suppost, ossok li jisek kont kważi nofsok imqajjem, ngħidu hekk. Assja, għandi problema bl-irqad jiena xi naħdem billi. Dika FM, ix-xiftijiet huma problematiċi u għax jbidlulek dan ir-ritmu illi huwa innormal, il-ġisem huwa imdorri kif suppostu. Norqod iktar minn 6 sigħat inqum ħażin. Ma nistax nifhem dik, ġifieri l-9 sigħat. Ġifieri ħabba x-xift qed tgħid inti. Jiena ġeneralment norqod sa 5 sigħat, 6 sigħat l-iktar. U nqum ġifieri biex norqod raqda twila. Jista' jkun li meta jkollok il-ġisem li jkun nara hyperactive, ħafna nies illum il-ġurnata jiena minn nofs il-pazjenti tiegħi jkunu nara hyperactive u fil-fatt għalhekk niktbilhom il-medical cannabis biex jikkalmaw u jkunu jistgħu jordu aħjar, ma ħafna drabi ngħidilhom li THC iħalluha għal qabel ma jorqdu, jikkombinawha ma' CBD u fil-fatt issa llum il-ġurnata hemm anki żejt li tixxieħ mant l-ispiżjar bir-riċetta u bil-permess li għandu CBD to THC 1:1 u jaħdem veru tajjeb biex dak li jkun jorqod il-lejl kollu u jekk pereżempju jqum wara 6 sigħat b'dan iż-żejt ikun jista' jorqod 7-8 sigħat u filgħodu tqum isek tkun irqad u tajt xraq darqat kemm inħossni ċċarġjat. Dak huwa number 1 priority li jiena nipprova nagħtih il-pazjent. U mbagħad kif qed ngħidu hemm id-dieta li tisek tipprova tikol healthy biex ngħidu hekk, u l-eżerċizzju ukoll huwa xi ħaġa li jgħin ħafna. Aħna naħseb li l-eżerċizzju huwa l-iktar ħaġa illi tista' tgħin kemm f'depression, kemm ansjetà, uġigħ kroniku, f'ħafna kundizzjonijiet fejn ikun hemm nuqqas ta' moviment u dawn l-affarijiet għax meta persuna ma tiċċaqlaqx, tiġġammja, speċjalment jekk tagħmel naf xi 8 sigħat f'uffiċċju, il-ġisem jiġġammja u bejn l-istress tax-xogħol dak li jkun iżomm ruħu naqra jibes. U mbagħad wara x-xogħol jinnaf dak li jkun forsi jmur id-dar jintefa' fuq is-sufanja tat-television, dak in-nuqqas ta' moviment wara ħafna snin jista' jinbidel f'uġigħ kroniku u f'kundizzjonijiet oħra li daw jistgħu jiġu prevented. M'għandix inkwit malaj. Wara l-fornu. Kemm għandna Mirko? Għandna sija. Kemm? Sija. Għastja kemm għadda malaj ħin. Nikkonkludu? Għandek iżjed xi tgħid, David. Jew biżżejjed. Li trid ngħid jien. Fuq xi ħaġa oħra nitkellmu fuq xi ħaġa oħra kellimni. Xejn partikolari, jiena. Tajba ħafna kienet imma vera tajba. Thank you, man. Jiena li nixtieq il-messaġġ tiegħi ħanajtek forsi biex nikkonkludu huwa li
il-kannabis jekkux medicinali jew mhux medicinali mhijiex soluzzjoni għal mart, mhijiex soluzzjoni għal min għandu problemi ta' stress u ansjetà, però hija biċċa għodda utli ħafna li wieħed jista' juża meta jiġi gwidat kif suppost biex tgħinu jikkontrolla ċertu sintomi diment li jkollu l-pedament tajjeb. U ovvjament nemmen ħafna fiha fil-fatt nirrakkomanda ħafna lil pazjenti tiegħi illi jkollhom bżonna għax dan mhux kulħadd ikollu bżonna u fil-fatt mhux l-ewwel darba li rrifjutajta, ġifieri li ċertu pazjenti li nara li pereżempju jistgħu jgħaddu aħjar mingħajra. Però nemmen ġifieri li jekk persuna jista' b'mod naturali jipprova jirranġa forsi l-problemi li jkollu kemm ta' saħħa fiżika u kemm ta' saħħa mentali dejjem huwa aħjar għax mediċina x'inhi jekk hux pinnol, jekk hux kannabis, jekk hux whatever għada pitada jaf ikun hemm xi ftit side effects, jaf ikun hemm ġifieri jinnaf li ma tibqax taħdem kif kienet taħdem fil-bidu, ġifieri jiena naħseb li tkompli taħdem l-aħjar meta persuna tuża kif suppostu. Ma nirringrazzjak Dave. U għal-futur forsi nerġgħu nagħmlu oħra. Kull hemm xi ħaġa ġdida. Thank you tal-istedina. Thank you.